It-turiżmu, wieħed mill-pilastri ekonomiċi ewlenin fl-Unjoni Ewropea, jinsab f'salib it-toroq. Minnaħa, reġjuni qed jiffaċċjaw pressjoni żejda li teddet il-kwalità tal-ħajja u l-ambjent, waqt li fl-istess ħin komunitajiet oħrajn għadhom mhux igawdu mill-opportunitajiet li joffru s-settur. F'dan il-kuntest, l-Ewroparlamentari Laburista Daniel Attard organizza avveniment ta' livell għoli fil-Parlament Ewropew bit-tema Europe for Tourism, Tourism for Europe, li serva bħala pjattaforma għal riflessjoni u azzjoni. Dr. Attard bħalissa qed imexxi x-xogħol tal-Parlament Ewropew li se jwassal għall-ewwel strateġija Ewropea favur turiżmu sostenibbli. L-avveniment kien parti minn sensiela tal-laqgħat li l-MEP Laburista qed ikollu ma' stakeholders ewlenin u mal-Kummissjoni Ewropea bilan li jitfassal mudell ta' turiżmu li mhux biss ikun kompetittiv iżda wkoll soċjalment ġust u ambjentalment responsabbli. Fl-intervent tiegħu, Attard enfasizza li l-akbar saħħa tal-Ewropa tinsab fil-kwalità u fl-awtentiċità tal-esperjenzi li toffri. Tenna li l-fiduċja ta' dawk li jżuru l-Ewropa trid tiġi protetta, iżda dan jista' jsir biss jekk jiġi indirizzat l-iżbilanċ li jeżisti fis-settur u rrimarka kif xi reġjuni qed ibatu minn turiżmu żejjed waqt li oħrajn qed jibqgħu esklużi mill-benefiċċji, ħafna drabi minħabba nuqqas ta' konnessjoni adekwata. Argumenta li turiżmu sostenibbli għandu jitqies mhux biss mill-aspett ambjentali, iżda wkoll minn dak ekonomiku soċjalment. Għal snin twal it-turiżmu kien sors importanti ta' tkabbir ekonomiku tagħna. Sors importanti biex inżidu l-pensjonijiet nieħdu ħsieb is-saħħa u l-edukazzjoni fis-soċjetajiet tagħna, però irridu nkunu konxi wkoll mill-pressjonijiet illi qed jirriżultaw mit-turiżmu b'saħħtu illi għandna il-pressjonijiet fuq l-akkomodazzjoni, fuq l-infrastruttura, fuq l-enerġija jew l-immaniġġjar tal-iskart. U allura f'dan il-moment importanti fuq livell Ewropew irridu nissiguraw illi triq l quddiem tkun waħda bilanċjata u sostenibbli. Turiżmu illi jservi fil-komunitajiet u mhux jisfruttom. Attard appella l-aktar investiment fil-ħiliet, kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar u aktar mobilità għal ħaddiema, waqt li enfasizzaw ukoll ir-rwol kruċjali tal-volontieri li jżommu ħaj il-wirt kulturali Ewropew li wkoll jeħtieġu rikonoxximent xieraq f'turiżmu ta' kwalità.